imlaqqa mill pulizija bħala il-ġeneral Fabio Psajda ta' 35 sena mill hamrun li ilu għal dawn l-axħar leġimat mill pulizija brabta ma' ta' kazijiet kriminali ċeda l pressjoni tal pulizija u ta' ruħu fidejn il pulizija Kienu għal-ħabta tas 7 sin kwarta l fil-axija xin mar wara li kien ilu minn fil jiġi jieġi segwit mill pulizija f'San Pawl il-Bahar ma li kien li kienem dawar mill pulizija b'sajla qabat it triq sal-Florjana u daħar id-depo fejn minnu fieħ ġi arrestat. Warra li ġi interrogat għal xieħin b'sajla mid depo b-karotza tal pulizija u daħal taħ skorta kbira l-isptar Mater Dei feriti li ġarab waqt l-isparatura fl-attentat taħodab ta' 3 ta' deċembru li għadda fu s-sit tal-Gold Market taħattart. Mhux qed ikon eskluz li b'sajla jitresel orti it tlieta fil -odu. Fabio B'sajla kien infittex mill purozija brabta ma bosta ser id-gbar li t u fl-ħar snin. Fostom emil ħodda fu l-ferra tal-HSBC ta' balsan f ta' fu ta' 3 snin ilu. L-attentat ta' hodda fu vanta s-sigurta li kien hemm kważi 3 miljon euro f-Santa Venera f li għadda. L-attentat fil-kwartiri ġenerali tal-HSBC fħal-Ormi f, -f u l-hold btal tal-Gold Market. Lada li -il tal tal it al -fabio l li seħ il-ħolda il-Polizija tal-Bolajnuna tal pubbliku rigward it-fittxija għal-Fabio Bsajla. Madan kollu Bsajla kienet jgħati l-identità tijaw billi kienet jilbes tamara u ma kienx faċ li għal publiku identifika. li identifikaħ. Waqt li kien maħrub Bsajla kien implikat fil-kazit kriminali msemmija waqt il-komplazzjoni li għaddej l ekspetur tal-Polizija l-Avokat David Gatt li l-Polizija għaddej bħala il-kapo dej